Inkontru l-Almanak Kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. New Year's Eve Concert fil-qalba tal-Kottonera. Kunċert live mużika kantata minn uħud mill-aqwa kantanti lokali biex nagħlqu is-sena 2024. Ikel xorb u divertiment ma jonqosx. Tupja, esibizzjoni ta' Barnaby Barford li tesplora il-wirt Malti billi tiffoka fuq waħda mill-karatteristiċi ikoniċi tagħna, il-ħwienet. Esibizzjoni ġewwa l-Muża. Il-ġonna tal-Palazz tal-Verdala se jerġgħu jitrasformaw ruhom f'Magical Illuminated Trail. Din is-sena f'Villaġġ tal-Milied bi strutturi ġodda. The Italian Tenors għall-ewwel darba f'Malta b'kunċert fil-21 ta' Diċembru ġewwa dar il-Mediterran għall-konferenzi.